Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Huwa pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bogħod mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Ċeċilja, Verġni u Martri, illi hija wkoll magħrufa speċjalment fost dawk li huma mużiċisti bħala l-patruna tal-mużiċisti jew il-kantanti. Ejjew nitolbu lil Alla bl-interċessjoni ta' din il-qaddisa illi tallimna ħafna bl-eżempju tal-ħajja tagħha kif aħna għandna nużaw it-talenti kollha tagħna lil mulej jagħtina biex inkunu ta' servizz għal xulxin u fuq kollox tal-akbar glorja għalih. Ejjew fil-bidu tal-quddisa nibdew billi nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tjieba tiegħek mulej ieqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċeċilja ilqa' talb umli li qegħdin nagħmlulek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien, is-Sultan Antiochju kien għaddej mill-provinċja tan-naħa ta' fuq, meta sema li Elimajs, belt fil-Persja, kienet magħrufa għall-għana, għall-fidet u d-debijiet li kellha. It-tempju li kien hemm kien fih bosta ġid, kellu tarki tad-deb, kurazzi u armi mħollijin hemm minn Alessandru bin Filippu, li kien l-ewwel wieħed minn fost is-slaten tal-Maċedonja li saltan fuq il-Griegi. Mara lek biex jara jieħux il-belt u jisraq kull ma jsib fiha. Iżda ma seħħlux
għaliex in-nies tal-belt saru jafu x'kellu f'moħħu u ġġildulu u waqfulu. Kellu mela jaħrab u jitlaq minn hemm qalbu sewda lura lejn il-Babilonja. Fil-Persja mbagħad wasal xi ħadd għandu qallu li l-eżerċiti li kienu daħlu fl-art Ġuda sfaw midruba. Qallu wkoll li Lisja kien min tal-ewwel li mar bil-qawwa kollha, iżda malajr reġa' lura u ħarab meta sab ruħu wiċċ imwiċċ mal-Lut. U żied jgħidlu li l-Lut ħadu saħħithom minħabba l-għodot u l-armi u l-priżi kbar li seħħilhom jaħtfu minn taħt idejn is-soldati li huma qerdu. Barra minn dan semmilu li l-idolu li hu kien tella fuq l-artal f'Ġerusalemm, il-Lut ġarfuh u s-santwarju dawruh b'ħitan għolja bħal qabel u għamlu l-istess lill-belt tiegħu ta' Bet Sur. Is-sultan meta ħa dawn l-aħbarijiet inħasad u beda jirtod bil-biża', mar fis-sodda u xejn ma ħassu f'siktu bis-switt ta' qalb li qabdu, għax ma kienx seħħlu t-tir ta' moħħu. Baqa' ġranet sħaħ fis-sodda għaliex nieked kbir kien jaħkmu mill-ġdid kull darba u ħaseb li kien wasal għall-mewt. Sejjaħ għalhekk lil ħbiebu kollha u qalilhom in-nas ħarab minn xfar għajnejja għax qalbi sewda l-aħħar bid-dwejjaq li għandi fuqi. Qed bejni u ben ruħi, ara x'dieqa ġejt fiha u x'baħar issa sibt ruħi fih. Jien fis-seta tiegħi kont dejjem ferħan u kont maħbub. Iżdissa minix ħlif niftakar fid-deni li għamilt lil Ġerusalemm. Ġarrejt il-ħwejjeġ kollha li kellha, sew tal-fidda u sew tad-deheb, u għal xejn mbagħad noqtol lil kull min joqgħod f'art Ġuda. Qed nara li minħabba f'hekk ġiet fuqi din il-ħsara kollha u ara qed immut mifni bis-switt ta' qalb f'art barranija. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. San risponsorjali nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Infaħrek mulej b'qalbi kollha, inxandar l-ġubijiet kollha, nifraħ u nitenna bik, nanni lill-ismek, int Alla l-oli, flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. X'in jiġu lura l-edewwa tiegħi jitfixklu u jgħibu quddiemek, ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem, flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħafru, fix-xibka li ħbew inqabad riġilhom, għax l-imsejknin ma jintasewx għal dejjem, it-tama tal-fqajrin ma tkunx għal dejjem fierħa, flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Saduċej, dawk li jiġħdu l-qawmien mill-imwiet u staqsewh: Mgħallem, Mosè ħallilna miktub, jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel ulied lil ħuh. Issa ikun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal. It-tieni wieħed imbagħad it-tielet f'kelma waħda is-7 li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-imwiet mart minn minnhom tkun, għax is-7 ikunu żewġuha,
Weġibhom Ġesu: il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu, imma dawk li jkun jistħoqilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu, għax anqas jistgħu jmutu iżjed, għaliex ikunu bħall-anġli u huma u li Alla la darba qamu mill-imwiet. U li l-mejtin iqumu Mosè u kollu rieħ fir-rakkont tax-xitla tal-Ollieq, għax li l-mulej isejjaħlu Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa qumu mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Qabżu xi wħud mill-kittieba u qalulu: Mgħallem, sewwa qed tgħid, għax xejn iżjed ma kellhom il-wiċċ jistaqsuh. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma tal-llum tatina temi differenti li jidru anke jisom mhux marbutin fl-imkien, imma li fl-aħħar mill-aħħar iwasluna biex nifhmu illi il-Knisja tridna naħsbu nirriflettu fuq il-ħajja ta' dejjem. Għalhekk Ġesu ikollu dan id-dialogu ma' dawn is-Saduċej. Is-Saduċej kienu dawk illi ma kienux jemmnu li wara din il-ħajja hemm ħajja oħra. Kollox li għandu jgħix il-bniedem huwa f'din id-dinja. Jibdaw, jispiċċa kollox hawn, u kif tkun spiċċajt ħajtek f'din id-dinja jispiċċa kollox. Mentri kien hemm oħrajn, il-Fariżej u oħrajn, illi kienu jemmnu illi wara din il-ħajja hemm ħajja oħra. U propju anke l-idea illi jkollok raġel miżżewweġ mal-mara tiegħu li jkollhom l-uliet, għalihom kienet tfisser li l-mulej imlik f'din id-dinja bil-barka tiegħu, u allura l-uliet huma garanzija tal-preżenza ta' Alla li qed ibirek il-familja kollha tiegħek, lilek u lil nislek. Allura jqedulu din il-mistoqsija lil Ġesu. Mhux għax Ġesu ma kienx jaf x'għandu jgħidilhom, imma pruvaw iġibuh f'kantuniera l-Ġesu biex jgħid ma wara hemm ħajja oħra wara din. U Ġesu mal-ewwel spjegalhom li teżisti l-ħajja ta' dejjem fejn in-nies la jżewġu lanqas jiżżewġu, imma hemmhekk inkunu lkoll bħala uliet Alla fart il-ħajjin, għax għal Alla kulħadd jgħix, kull min jemmen fih jgħix. Għandna il-kuntrast li l-Knisja toffrilna permezz tal-ktieb tal-Makkabin. Dan ir-rakkont partikolari fejn fil-Persja ikun hemm is-sultan illi jibda jinduna li dak illi prova jagħmel meta daħal f'Ġerusalemm qiegħed jinbidel u jitfarrak kollu. Daħal fit-tempju, għamel idolu fit-tempju ta' Alla, u minn għalih li issa l-qawwa tiegħu f'din id-dinja leħqet il-milja tagħha. Imur lura f'pajjiżu jibdew jaslulu l-aħbarijiet. It-tempju illi kien daħal fiħu u għamel idolu falz fih. Il-lut reġgħu għamlulu swar, il-ħitan madwaru u kissru l-idolu falz li ju kien għamel. U tant kienu qegħdin isiru qawwija dawn il-lut għaliex reġgħu skoprew il-liġi Alla u qegħdin jimxu fuq il-liġi Alla, illi kull poplu ieħor li beda jipprova jidħol biex ikissirhom huma kienu qed jirbħulu. U dana is-Sultan Antiokkju jagħmel din ir-riflessjoni jgħid ara ftit qed jispiċċali l-poter tiegħi. Dak kollu li jien għamilt wettaqt donnu qed jispiċċa jitfarrak fix-xejn. U dan iġelna nifhmu li l-ħajja vera, il-ħajja li verament għandha valur, mhijiex dak biss li aħna jirnexxinna nwettqu f'din id-dinja. Il-ħajja tagħna ma tispiċċax hawn. Aħna maħniex destinati li jispiċċalna kollox hekk kif immutu. Imma rridu ngħaddu għal ħajja ta' dejjem.
Il-qaddisa li llum il-Knisja tfakkar Santa Ċeċilja din il-ħaġa uritilna bl-eżempju tal-ħajja tagħha. Santa Ċeċilja verġni u martri. Verġni għaliex sa minn età ċkejkna kienet wedet lill-Alla il-verġinità tagħha. Il-familja tagħha li kienu familja sinjuri rridu li din it-tifla tagħhom tiżżewweġ u ġelwa li tiżżewweġ lil wieħed Ruman, pagan sa dak il-ħin. Illi mbagħad ġara li dan Santa Ċeċilja qaltlu b'mod ċar, jien l-arus tiegħi huwa wieħed, Alla. Dan Alla, imma jiena kif nista' nkun nafa dil-ħaġa? Dan jgħidulna l-martiroloġju Ruman. U qaltlu għax l-anġlu tal-mulej iħarisni huwa dak li jrid minni Alla u jħarisni biex inwettqu. Alla jien irrid narah il dan l-anġlu u batitu għand l-isqof illi kien il-figura paterna tal-komunità biex jispjegalu u jfehmu. Ir-raġel tagħha minn pagan aċċetta l-fidi nisranija kemm hu u kemm ħuh. U allura mbagħad beda jirrispetta lil din il-mara tiegħu fid-dawl tal-liġi tal-Alla tal-weda li kienet wettqet lill-Alla. Għalkemm dawn it-tlieta minni sexu fi żmien fejn kien hemm ftit paċi lejn l-insara x'ġara l-imperatur ta' dak iż-żmien kien qiegħed barra mit-territorju tiegħu u l-gvernatur tal-post li ma kienx jista' l-insar iddeċida li jibda jippersegwita hu lill-insara. U propju f'dan il-kuntest Santa Ċeċilja u anke r-raġel tagħha u ħuh it-tnejn li huma spiċċaw martri. Il-martirju ta' Santa Ċeċilja r-rakkonti jgħidulna l kien kiefer ħafna. Però fil-waqt li kienet qiegħda tmut damet 3 ijiem, il-mulej kantatlu inni spiritwali għax kellha ferħ kbir li tingħaqad mal-arus veru tagħha. Ejjew għalhekk illum dan l-eżempju ta' din il-qaddisa u dak li l-kelma Alla tgħidilna inħalluh isarraf fina grazzja minn Alla li aħna nifhmu li l-ħajja tagħna għandha valur veru jekk ngħixuha fil-perspettiva tal-ħajja ta' dejjem. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Aħna u nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Ċeċilja nitolbu lill-Alla li nitalmu minna kif nożżu f'qalbna l-Evanġelu tal-Mulej Ġesu u ma nieqfu qatt mit-talb u l-emil it-tajjeb. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tallimna l-ħtieġa tat-talb umli biex neħilsu mill-emejjel tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wettaqna bil-grazzja tiegħek u wettaq lil daw kollha li jiċċaħdu minn kull rabta tad-dinja biex bis-safa fil-faqar u fl-ubbidjenza lejlu nar qatt ma jieqfu jitkellmu malla fit-talb umli tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawwa l-fema tal-ġenituri kollha biex jarfu jaraw il-ġmiel u s-siwi tas-sejħa li Alla jagħmel lil xi wieħed jew waħda minn uliedhom biex jimxu wara Kristu u jmorru warajh kull fejn imorru. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sieħeb fil-glorja ta' dejjem lil mejtin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħatkun Santa Ċeċilja ta' eżempju għalina fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex inħobbuk dejjem u fuq kollox u kullimkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox. Bl-interċessjoni ta' Santa Ċeċilja tina l-grazzja li ngħixu ħajjitna f'din id-dinja fit-tjieba u l-qdusija biex meta jasal il-waqt niksbu magħha l-premju ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Birek mulej u qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih Santa Ċeċilja qelbet id-batijiet kollha li sofriet fil-martirju tagħha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex Santa Ċeċilja ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajef u ssaħħaħ lil kull min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixxet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet,
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarrix lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej timla lil ruħna b'dik il-qawwa li biha l-martri tiegħek Santa Ċeċilja dietek bil-fedeltà kollha u għelbet it-tbatija tal-martirju. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP.
fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi, iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smattaltana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-sitna Marija li kellha tkun malla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu ma fil-paċi, ammen. mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra
li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Santa Cecilia, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.